Il-Pulizija mit-taqsima ta' kontra r-reati ekonomiċi arrestat 37 uffiċjal tal-Pulizija tat-Traffiku li allegatament kienu qegħdin jitħallsu ta' sara li ma kinux qegħdin jagħmlu f'wosthom biex jidderiġu it-traffiku fl-inħawi li qegħdin isiru l-proġetti infrastrutturali. Fi-stqarrija l-Pulizija kkonfermat li 5 minnhom ingħataw il-police bail. Ħabbret ukoll li laqgħet ir-riżenja ta' Walter Spiteri minn supretendent li kien imexxi t-taqsima tat-traffiku tal-Pulizija. Spiteri offra r-riżenja tiegħu it-3 filgħaxija ftit wara li ġie mitkellem mill-investigaturi mit-taqsima ta' kontra r-reati ekonomiċi minħabba l-allegat involviment tiegħu f'din ix-xibka ta' abbuż mis-sara mill-Pulizija tat-Traffiku. Rapporti qalu li meta affaċċjat bil-provi tal-allegat abbużi fl-extra duty tal-Pulizija tat-Traffiku, Spiteri irriżenja mill-ewwel. Mhux esklus li jirriżenjaw uffiċjali oħrajn fil-korp li huma implikati jew kienu responsabbli mill-uffiċjali involuti. It-tlieta li għadda, il-Pulizija investigat mal-35 uffiċjal fosthom 2 spetturi u surġenti mill-istess taqsima. Minħabba din l-investigazzjoni, il-Pulizija bdiet timplementa pjan ta' kontinġenza biex l-inforzar fit-toroq jibqa' miexi b'mod normali. Fost oħrajn qed tingħata assistenza minn uffiċjali fl-immaniġġjar ta' traffiku tal-Lesa u ta' Transport Malta. Il-Pulizija ħarġet ukoll sejħa lill-membri kollha tal-korp biex min għandu liċenzja tas-sewqan tal-mutur japplika f'din is-sezzjoni. Rapporti fil-medja qalu li minn stħarrix li sar fis-sistema tad-data track tal-muturi instab li l-Pulizija ma kinux qegħdin jirrapportaw għax-xogħol meta suppost kienu jkunu qegħdin jagħmlu extra duty. Brabta ma' dan il-każ għaddejja wkoll inkjesta maġisterjali. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.